Merħba tfal, nilqakom għal rokna oħra tal-programm tagħna Għid l-Istorja mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu. Illum tfal għandi ħrafa miċ-Ċina għalikom u din il-ħrafa jisimha Xorti tajba, xorti ħażina. Mela ħin l-istorja tfal. Inħarsu u nisimgħu sewwa ħafna. Mela darba kien hemm villaġġ. U biswit dan il-villaġġ kien hemm razzett. Ir-razzett kien ta' xwejjaħ, il-mara tiegħu, it-tifel tagħhom, il-mara tiegħu u n-neputi. Dan neputi tajġ kemm kien maħbub ma' nannuh. Kien tifel beżel u gustus. Beda jikber u sar ġuvnot. Kellu ħila liema bħala. Kien jaqbad il-baqar b'xi ħabel idawru tnejn, jaqbadhom mill-qarn tagħhom u jdaħħalhom ġewwa ir-razzett. Xi żiemel l-istess b'xi ħabel idawru tnejn jitfgħu jaqbdu minn għolqu u jdaħħal iż-żiemel ġol l-istalla. Kien kapaċi. Mela darba waħda dan il-ġufnot iddeċida li kien se joħroġ mir-razzett u jimxi mqarsa fejn ix-xmara. Ħamjaw il-ħabel, ħamjaw x'jiekol u x'jixrob. Mela hekk kif wasal lejn ix-xmara li maħżiemel qiegħed jixrob. Xi ġmiel ta' żiemel, dak żiemel salvaġġ, ħaseb il-ġuvnot. Kien pront, qabad il-ħabel, mexa inkiss u meta kien il-waqt dawwar il-ħabel tnejn, tefgħu u qabad liż-żiemel minn għolqu. Iż-żiemel sfratta fuq l-isfratta, beda jola fuq saqajh ta' wara. Iżda l-ġuvnot ma ċedix. U sa fl-aħħar iż-żiemel ikkalma. Il-ġuvni mexa bih lura lejn ir-razzett. In-nies tal-villaġġ semgħu biż-żiemel abjad u marru biex jarawh. Proset sieħbi, xi ġmiel ta' żiemel, b'xorti tajba li kellek timxi sa fejn l-ilma, sa fejn dik ix-xmara, mara xi ġmiel ta' żiemel sibt, b'xorti tajba. Iżda nannuh ma ħasibx hekk. Poġġa jdejh madwar in-neputi tiegħu u qallu jista' jkun illi mhijiex xorti daqshekk tajba illi inti sibt dan iż-żiemel. Iżda n-neputi ma femux. Mela wara xi ġranet dan il-ġuvnot iddeċida li kien se jitla fuq dar iż-żiemel. Iżda żiemel salvaġġ kien u kien għadu ma tella lil ħadd fuq daru u meta ħass it-toqol ta' dak il-ġuvni fuq daru tajġ kemola u sfratta, tela fuq saqajh ta' wara u qeleb lill-ġuvnot minn fuqu. Il-ġuvnot kiser saqajh minn bnadi differenti. In-nies tal-villaġġ smajtu x'ġara, waqa' minn fuq iż-żiemel l-abjad, kiser siequ minn bosta bnadi. Dik xorti ħażina tas-sew. Iżda sakemm ġiet l-ambulanza u l-infermieri kienu qegħdin idaħħlu lil-ġuvnot fl-ambulanza, nannuh qallu ħares sabiħ, jista' jagħti l-każ illi dan il-ksur f'saqajk mi xorti ħażina xejn tafx. U l-ġuvni ħaseb ftit. Qallu nan, meta sibt iż-żiemel, in-nies kollha qalu li kelli xorti tajba
imma inti għatli jista' jkun illi mhijiex xorti daqshekk tajba. Issa qed nifhem għaliex għatli hekk. Hemm mara kieku ma sibtx iż-żiemel u tlajt fuq daru ma kont nikser siqi minn imkien. U l-istorja wafqet hemm. Iżda il-ġuvni dam ħafna fis-sodda. Mela ġara illi daħlet il-gwerra. X'waħda di. Ġew soldati kull raġel mulaw u bdew ifittxu ġuventur għall-gwerra biex jiġġieldu għall-pajjiż tagħhom. Sabu ħafna ġuventur minn ġol villaġġ ħaduhom għall-gwerra. Iżda meta marru fir-razzett u sabu lil ġuvni fis-sodda, qalulu inti le, ma tistax tinġabar għall-gwerra għax trid tkun b'saħħtek, b'saqajk miksura, ma tista' tagħmel xejn. It-tifel ħaseb u ħares lejn Nuħ u qallu Nan, meta ksirt saqajja, inti għatli li wara kollox forsi ma kienitx xorti daqshekk ħażina illi jiena ksirt saqajja. U naħseb illi sewwa għatli għax ara bis-saħħa ta' hekk ma nġbarx għall-gwerra, nista' nibqa' magħkom hawnhekk. In-nies tal-villaġġ qalu u kemm inġabru ġuventur, imma il-ġuvni tar-razzett minħabba saqajh miksura l-ksur li għandu ma nġabarx għall-gwerra. Qed tara dik xorti tajba? Dik xorti tajba tassew. Iżda Nuħ reġa' ħaseb u qallu ibni, tagħtix każ x'jgħidu n-nies tal-villaġġ. Għax li ma nġbarx għall-gwerra jista' jkun illi mhijiex xorti daqstant tajba. Forsi kieku nġbar tal-gwerra kien ikun aħjar. X'ġara? Għaddew ġranet, ġimgħat, xhur u kien hawn marda. Kien hemm marda fir-razzett. Marda kera li bdiet tolqot ħafna nies u kien hemm min miet. Kienet qisha l-pesta. Lil dal-ġuvni ħakmitu din il-marda u kien ħażin tassew. In-nies qalu issa marat ukoll. Vera xorti ħażina? Kellu jieħu din il-marda wkoll. Imma Nuħ dejjem kien ifittex l-affarijiet pożittivi u kien jaħseb. U qallu ismani, jista' jagħti il-każ illi vera għandek din il-marda, imma inti għadek żagħżugħ u b'saħħtek jaf tkun tajjeb u forsi le mhijiex xorti ħażina illi inti imrat, jaf tkun xorti tajba. Issa saħħtu bdiet sejra lura u t-tabib issuġġerixxa illi kellu bżonn infermiera miegħu. Infermiera matul il-ġurnata u matul il-lejl. Ħadet ħsibu fuq li ħadet ħsibu. Għaddew ġranet, ġimgħat, xhur u l-ġuvni qeleb għall-aħjar. Sa dan it-tant u dik l-infermiera saru jħobbu lil xulxin, saru jafu lil xulxin u ddeċidew illi jiżżewġu. Il-ġuvni ħares lejn Nuħ u qallu Nan, sewwa għatli, wara kollox il-marda li ħadd
ma kienieċ daqshekk xorti ħażina għax bekk intqajt mal-mara futura tiegħi u ftit wara iż-żewġu. In-nies bdew jgħidu b'xorti tajba kemm sab tifla sewwa, kemm ħadet ħsiebu, kemm brava, dik infermiera ta' xorti tajba tassew. Imma xwejjaħ din id-darba ma qal xejn. Il-ġuvni u l-mara tiegħu li issa ma baqax ġuvni imma sar ir-raġel tagħha kellhom tifel. Dan it-tifel kien bravu daqs missieru. Kien bieżel fir-razzett, kien bravu fl-iskola. Kiber sar ġuvnott mulaw. U darba waħda bħal missieru rid imur jimxi oltre r-razzett u jimxi sakemm jasal fejn xmara. U hemm fejn xmara jilmaħ żiemel abjad, żiemel il-ġmiel tiegħu. Bħal missieru kellu l-ħila juża l-ħabel idawru tnejn u jaqbad lil dak l-annimal minn għonqu. U hekk għamel u ħadu lura ir-razzett. In-nies tal-villaġġ malli raw xi ġmiel ta' żiemel. B'xorti tajba li inti mxejt sal-ilma? B'xorti tajba li inti rajt dan iż-żiemel salvaġġ? Għax hemm mara battu u ġibtu miegħek ir-razzett. Imma missieru ħasibha u qal imma tajt hija xorti tajba jew xorti ħażina. X'se jmissu lill-ibni? Min jaf x'kien se jmissu? Tajt kien se jgħaddi mill-istess li għadda missieru? Kellu t-tnejn. Kellu xorti li kienu tajbin u kellu xorti li ma kinux daqshekk tajbin. Issa, x'se jiġri mit-tifel tiegħu? Inħalli f'idejkom. Aħsbu ftit u araw intom. Mela dik kienet il-ħrafa tagħna llum. Nispera tassew li oġbitkom. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna sakemm nintaqgħu darb'oħra jiena nsellmilkom.